Matul is-sena li għaddiet, ftit aktar minn 2500 koppja żewġu f'Malta. 1400 żewġu biċ-ċivil, filwaqt li 1100 oħra iżżewġu bil-Knisja. Dan ifisser li żwiġijiet bir-rit ċivili qabżu b'aktar minn 300 lil dawk bir-rit reliġjuż. U bħalma kien hemm koppji li sġillaw imħabbithom biż-żwieġ, kien hemm ukoll dawk li temmew il-vjaġġ tagħhom flimkien. Fl-istess sena f'Malta kien hemm 1311 koppja li bdew il-proċess għal separazzjoni, medja ta' kważi 4 koppji kuljum. Da fil-waqt li f'Għawdex kien hemm 47, medja ta' 4 fix-xahar. Il-terapista tal-familja fiħdan is-setqa Charlotte Busuttil spjegat ma' dan l-istazzjon kif għalkemm wieħed irid iżomm f'moħħu li kull każ huwa differenti, in-nuqqas ta' komunikazzjoni huwa fattur ewlieni li wassal għal problemi ikbar u l-koppja iħoss li kollha temm ir-relazzjoni. Bid-demands kbar li l-ħajja tkun qed tistaqsina forsi ma ninvestux biżżejjed ħin ta' kwalità biex niddiskutu, jew inkella forsi naħsbu li problema jekk nagħmluha wara darna ħadd inħeles jew mhux se tibqa' preżenti, però obviously problemi jridu jiġu diskussi biex wieħed ikun jista' jittekilhom bl-aħjar mod possibbli. Il-kollega tagħha Svetlana Kassar tkellmet dwar l-għajnuna li tingħata lil koppji qabel, waqt u wara s-separazzjoni. Hija spjegat li f'każi fejn ikun hemm luliet, il-ġenituri jiġu mejjuna jirriflettu fuq l-imħabba lejn it-tfal tagħhom u kif l-aħjar jikkomunikaw ma' wliedhom f'dawn il-momenti diffiċli. Soċtajab li ngħidu li għalkemm il-koppja separaw flimkien imma xorta għad għandhom it-tfal flimkien u ma separawx mit-tfal tagħhom. Allura dan is-servizz jiġu nofruh f'servizz ta' grupp u servizz li jiġu offrut fuq 6 ġimgħat u kull ġimgħa nittakiljaw topics differenti biex ikun nistgħu nissapportjaw il-parents. It-tnejn appellaw biex il-koppji li għaddejjin minn żminijiet diffiċli ifittxu l-għajnuna qabel ma l-problemi jeskalaw. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.